Jirritorna Evarist Bartolo bis-soliti messaġġi tiegħu li fihom jgħid ħafna u ma jgħid xejn, iżomm lura milli jsemmi smijiet iżda mbagħad jitkellem dwar mibeda, gladjaturi u attakki. Il-kitba tal-ġimgħa kienet it-tielet waħda f'temp ta' ftit jiem fejn kompla jitfal melħ fuq il-ferita u fejn kollox jindika li Bartolo qed jibqa' jitfal botti minħabba l-qasm evidenti li qed jara fil-partit li jimmilita fih. Din id-darba l-eks Ministru Laburista tkellem apertament kontra il-mibeda u dak li huwa sejjaħ attakki fl-arena tal-gladjaturi. Twissija li waslet fl-eqqel tal-kriżi li qed jaffaċċja l-Prim Ministru Robert Abela, b'Evarist Bartolo jinsisti li Malta hija akbar mill-partit u għandha tiġi l-ewwel qabel kollox. Il-bozza l-ħamra li qed jixel Evarist Bartolo għal partitari ġenwini tal-Labor tasal eżatt fl-istess perjodu li fih ħarġu stejjer inkwetanti dwar l-inkwieti li qed jinħassew fil-kurituri ta' Kastilja. Vera ma li hemm dawn il-konflitti bejn pereżempju il-Ministru tal-Finanzi, ġifieri hemm allegazzjonijiet li daw prattikament ġew wiċċ, kważi letteralment ġew fl-idej, vera? Nitbissem naqra ħanibdew minn hekk. Inti qed tikkwota bloggers li jiena dawk il-blogs noħodhom with a pinch of salt. Mark Camilleri huwa giddib. Jiena nerġa' ngħidlek kif nerġa' qedtetlek il-blogs noħodhom tal-juma. Mhux Michael. M'għandix inżid ma ċaħaditx li viġġart vera, għadet tajt li il-blogs kemm il-darba gidbu, però f'dan il-każ għalet affarijiet oħra. Nasab m'intix qed tisma' x'qed ngħid. Nasab m'intix qed tisma' x'qed ngħid. Endi saqsik. Jiġri Mark Camilleri f'dal-każ gideb iva jew le għax li mistoqsija. Imma ħelu, jiena qed ngħidlek bażi. Mark Camilleri f'dal-każ. Paċenza. U kien fl-ambitu ta' dan kollu illi nies bħall-ex Deputy Leader Laburista Joe Brincat talbu lil partit sabiex isejjaħ vot ta' fiduċja fil-lider tagħhom. Intant fil-post tiegħu Evarist Bartolo tkellem dwar il-vera meritokrazija fejn tefadawl fuq il-fatti li bħalissa ta' Kastilja mhux jaċċettaw nies li mhumiex fiċ-ċirku tal-ħbieb tal-qalba fil-waqt li indika li l-Labor qed jabbanduna liż-żgħir.